Il-kritika dwar in-nuqqasijiet fit-trasport pubbliku qed jibqgħu jaslu għand Net News, il-menti ta' persuni li jużaw b'mod regolari servizz ta' trasport pubbliku. Fost il-kritika li qed jiffaċċja trasport pubbliku dwar is-sitwazzjoni ta' konfużjoni li nħolqot fid-daħla tal-università kif jidher f'dan il-filmat. Dan għal fatt li m'hemmx spazju biżżejjed biex jakkomoda n-numru ta' karozzi tal-linja li issa qed jinġabru fuq iż-żewġ naħat tat-triq. Dan qed joħloq diffikultajiet mhux biss għat-traffiku li għaddi miż-żona iżda wkoll għall-istudenti li jkunu ħerġin mill-università u anke għall-ambulanzi li jkunu ħerġin mill-isptar. Minn barra dan, il-pubbliku kontinwament qed jilmenta li r-rotot il-ġodda mhux qed jagħmlu l-veru ħtiġijiet tagħhom. Bħala kumpanija għandhom ikunu up to date, jekk ħajbidlu il-rotot kienu preparati, kollhom kollox les bil-karti, jekk għadhom ma lestewx ma jbidluhomx. Il-persuna li tkellmet ma' Net News qalet li dwar ir-rotot ġodda kien hemm min irċieva ktieb u kien hemm min le. Aħna rċivejna l-ktieb fid-djar min irċivih għax mhux kulħadd irċivih. Imma fuq il-ktieb hemm il-ħin minn fejn titlaq mill-venda. M'hemmx matul il-ġurnata orrajt hemm nagħtu mod kull nofsija jew kull sija. Minti tippretendi li tkun fuq stage anke turisti. Tkun fuq stage tara il-ħinijiet ta' matul il-ġurnata. Skont din il-persuna saħansitra lanqas ix-xufiera ma jafu r-rotot. Ix-xufiera biex minn laqas jafu r-rotot ma jabżawhomx bil-rotot irridu ngħidulhom aħna joqgħdu jduru ċertu sakemm jaslu l-belt jew għall-isptar u nqas l-edukazzjoni tax-xufiera. Issaqsihom xi ħaġa u jaħtfuk jew forsi ma ċempilx mill-ewwel u jaħtfuk. Persuna oħra li tkellmet ma' Net News ilmentat li vjaġġ bil-karozza tal-linja sar jieħu madwar satejn. Il-bieraħ kelli għadjan nagħmilha minn hawn sa Melliħa. Xieri domna xi satej u nofs biss biex immorru minn hawn għal Melliħa li fatit lift il-queue lift l-appuntament. Biex nerġa' niġi lura domna xi satej u nofs oħra. L-istess persuna kompli tajt li f'okkażjoni minnhom vjaġġ biex waslu lura d-dar dam mill-4 ta' wara nofsinhar sas-7 ta' filgħaxija. Għamilna mill-4 sas-7 ġejjin, difatti mejtin ġejna, difatti ma stajna niċċaqalqu. Lok qegħdin immorru għall-aħjar, qed immorru għall daw kienu jgħidu kontra l-gvern li kien hemm qabel, issa flok qed jgħidu kontra l-gvern qed nagħmlu għar minni kollna.